Ix-xuffiera tat-taxi żammaw l-appuntament tagħhom ma' għexieren ta' tfal wara li ħejjew ġurnata ta' attivitajiet madwar Malta għal tfal li għal xi raġuni jew oħra jinsabu l-bogħod mill-familji tagħhom u jgħixu fid-djar ta' tfal. It-tfal jittieħdu f'postijiet li forsi qatt jew ftit li xejn kellhom iċ-ċans iżuru fosthom mwirijiet tal-annimali u jalqu l-ġurnata b'festin f'lukanda ewlenija. Johan Kawki wieħed mix-xuffiera stqar li dawn it-tfal isiru parti mill-familja tagħhom u minn sena għal sena jistennew li jqattu dan il-jum magħhom. Aħna niftehmu id-drivers immorru għalihom filgħodu fis-8:45 joħorġu kulhom sanna 11-ilhom Malta kollha, noħorġuhom kollha. Mbagħad nagħmlu ġurnata magħhom, attivitajiet, postijiet bejn jieħdu pjaċir daw it-tfal. U mbagħad nispiċċaw parti hawnhekk u jieħdu pjaċir ħafna. Kelma m'hemm, it-tfal qas kif tabbihom ma tkunx titlaqhom kemm jieħdu pjaċir. Minkejja li l-ħajja għal dawn it-tfal mhux dejjem tkun feliċi u ġib magħha bosta sfidi, matul is-sena s-sorijiet b'dedikazzjoni jagħmlu minn kollox biex joffrulhom l-għoża u l-imħabba li jkunu jixtiequ. Sister Martin stqarret li bl-impenn tal-komunità li jgħixu fiha dawn it-tfal il-problemi li għaddu minnhom jittaffew ħafna. Qalet li attivitajiet bħal dawn iġelu t-tfal iħossuhom speċjali għal ftit sigħat. Mhux għax it-tfal per se ma jkunux ferħanin fid-dar fejn ngħixu għax nippruvaw kemm nistgħu noħolqu dejjem ambjent ta' ferħ, ta' logħob, ta' daħ, ta' ċajt. Imma hekk attivitajiet bħal dawn ġurnata sħiħa niġru bit-taxi, bil-pulizija magħna, tħossok hekk vera importanti. Wieħed ma jistax ma jinnotax it-tbessima fuq wiċċ dawn it-tfal u għajnejhom jixdu l-apprezzament tagħhom lejn dawn ix-xuffiera li jiddedikaw ħinhom għalihom. Qed ngħidlek illum vera apprezzajt dan ix-xogħol li qed jagħmlu għalina, din l-inizjattiva li jagħmlu. Sempliċement pereżempju morna xew tad-dolphins waħda mill-attivitajiet tal-ġurnata. It-tifla li kienet miegħi tifla ta' 3 snin tajt kemm daħqet, tajt x'ferħ kellha fuq wiċċha u vera jiena stess ħadd gost nara dak il-ferħ. Kull meta id-dolfin jaqbes titħaq u tifraħ u vera kienet esperjenza tal-ġen.